Brillanti Dance. Kun Marta ġima fit-minja u nofs dejjem fuq Il-membru parlamentari Ewropew Alex Ġussaliba Saliba negozja b'suċċess fisem il-Grupp ta' Soċjalisti u Demokratiċi u fil-Kumitat tal-Impiegi tal-Parlament Ewropew u rnexxilu jwassal għal budget Ewropew aktar b'saħħtu soċjalment responsabbli għas-sena diħla. dieħla Wara l-votazzjoni Aleksa Saliba qal li huwa konvint li l-programmi u l-istrumenti finanzjarji eżistenti m'għadhomx biżejjed biex jappoġġjaw l nies u saħaq li hemm ta' budget reattiv li jrifletti realtajiet ta' madwarna. U jiżgura sejħa l Ewropew għall-emerġenzji soċjali għal sitwazzjonijiet ta' kriżi biex l-Ewropa tkun tista' tirreġixxi aktar malajr. Il-membru parlamentari Ewropew Gjozien Kutajer, fl flimkien ma' membri parlamentari Ewropej oħra li formaw parti minn netwerk parlamentari għal martrari appellat l-Komissjoni Ewropeja biex tiġi introdotta strategija lit lit li twizen li 30 miljon ruħ fl-Ewropa li għandhom martrari. Fit-tras semma l-fat li 22% tal-persuni b'martrari ma setawx jaċċessaw trattamenti meħtieġa minħabba differenti fissu madwar l-istati membri. Josien Kutajer saħ edwar l-importanza l istituzzjonijiet Ewropej l-istati membri, il-riċerkaturi u l volontari jinaqdu fl-imkien biex jiġun dirizzati realtajiet tal-persuni b'martrari. Il-Membru Parlamentari Ewropew Cyrus Angerer kellu laqat ta' konsultazzjoni mal-Kamra Maltija Negozji Zaru Medi u mal-Kamra Maltija tal-Kummerċ dwar proposta ambientali mill kummissjoni Ewropea. Din il-proposta mistenija tibdel il-mod kif ristoranti, bars, winet tal-kafe u lukandi iservu li kellu xorb. Fil-laqat l-industrija mal Maltija Angerer saħa li negozji għandhom ikollom għazla fuq il-metodi li wasluwom biex jirħu l-miri ambientali skont realtajiet tal-industrija taħħom. Il-Parlament Ewropew u l-Kunsil tal-Unjoni Ewropea Ewropea mistenja jivvutaw dwar din il-propost sal aħħar tas sena bil-mira li din il-liġi tiġi adottata qabel tmiem il-leġislatura parlamentari is-sena d-dieħla.